Żgħażagħ li ma jmorrux skola u li jfallu is-sena kollha hija r-realtà fl-iskejjel tagħna. Ħarsa lejn dak li qed jiġri fl-iskejjel fuq livell sekondarju turi li hemm studenti li għal raġuni oħra qatt ma marru l-iskola jew inkella fallew ammont konsiderevoli ta' ġranet. Min tarif moti fil-Parlament fuq talba tad-Deputat Laburista Anthony Agius De Celis joħroġ illi tul is-sena akkademika 2010 u 2011 34 student minn skejjel sekondarji qatt ma marru l-iskola. Fl-imsemmi perjodu kien hemm 3 studenti mit-tielet sena li qatt ma attendew, 10 studenti mir-raba' sena u 21 student mill-ħames sena li qatt ma marru skola. Imbagħad hemm dawk li telqu mill-iskola qabel l-età ta' 16-il sena sabiex imorru jaħdmu. Fis-sena akkademika ta' bejn l-2010 u l-2011 kien hemm 17 student minn skejjel sekondarji li telqu mill-iskola kmieni biex suppost jaħdmu. Tifel ta' 14-il sena li kien jinsab fit-tielet sena telaq mill-iskola qabel il-waqt. Mir-raba' sena telqu 5 studenti biex marru jaħdmu. Fil-waqt li mill-5 sena telqu 11 student biex ħarġu jaħdmu. Dan meta f'pajjiżna l-età ta' edukazzjoni obbligatorja hija ta' 16-il sena.